Juventus Club Vero Amore bil-Kirkara, Torino xejn, Juventus wieħed. Għanna maħna l-Wenzu għawnek, Wenz, il-rizultat wasal, naħseb pero wara prestazzjoni negattiva għalija. Ma għed plejaz fil-li, kien naħseb għajjelejn u Champions League u għek. Ma dieru għajjelejn il-plejaz u, għettefem. Ma overall xorta konna fuqa minn kollu, il-laba fidejna. Ma u fl-għan l-ħar, il-rizultat wasal. Le, minn ta' sekwa lissa ma' rizultati u ma' l-iktar ħaġa importanti. Pero id-dar sekk il-fat li qed inħallu timijiet mhux kwotati daqsna, fil-sens jieħdu jisu ċertu ħin jieħdu huma over il-Roma. Id-dajjaqni dik, għax aħna mdorrin bħala Juventus, aħna ndominaw il-Roma, mhux huma. Issa jisna ġejjin bil-mod il-mod qed nieħdu riġu tal-logħba. Taħseb allura kien hemm xi plejers li spikkaw lik mod negattiv u forsi plejers li spikkaw lik mod pożittiv. Locatelli għadna n-nofs għalijajn. Kollox. U kien hemm xi plejers, minn eżempju jina f'moħħi. Kwadrato x'imdaħal kien tajjeb illum. Fimni, Bernardes kien ikun tajjeb ukoll, f'opinjoni tiegħi. Forsi semmi li xi plejers li pretendejt aħjar minnaħa tagħhom. Fimni, jisu overall kien tajjeb illum ta' fil-verità da. X'rajt forsi mill-prestazzjoni li joġbok u x'moġbok allura? Fimni, kattiverja kienet ma kienx daqshekk, kienet nieqsa fimni. Ma issa mill-Champions League kien hemm logħba kbira fil-Champions League, jiġifieri mhux bħal logħbiet ta' qabel kienu mhux il-Juventus tas-soltu, istifhem? X'tixtieq tara issa mill-logħba li jmiss, hemm xi aspetti mill-lejla li żżomm u xi aspetti li timpruvja fuqhom? Dejjem nimpruvja fuq li għamilna s'issa u nibqgħu għaddejjin kif aħna għaddejjin bħalissa. Tajjeb. Grazzi ħafna, Wayne, grazzi tal-li segwi l-logħba hawnhekk. Grazzi li kom tal-li segwejtuna, aħna narakom il-ġimgħa. Nixtieq nirringrazzja lill-klabb ta' din l-opportunità li tajtuni. Jalla, nirqgħu narakom. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna. Thank you.